Xjenza Malta ospitat avveniment tal-partijiet konċernati fir-riċerka u l-innovazzjoni fis-sħubija internazzjonali għal tranzizzjoni lejn enerġija nadifa magħrufa bħala CET fejn esperti ewlenin dwar l-enerġija nadifa jinsabu preżenti fostna. Is-CET meqjus bħala mutur ċentrali ta' tranzizzjoni tal-Unjoni Ewropea lejn enerġija nadifa taħt Horizon Europe jappoġġa l-iżvilupp u l-użu tat-teknoloġiji u sistemi innovattivi tal-enerġija. Din il-ħidma li trawwem ekosistemi tal-innovazzjoni turi soluzzjonijiet favur enerġija nadifa fil-mira tal-Unjoni Ewropea. Ikun finanzjata minn aktar minn 30 pajjiż u 40 organizzazzjoni b'baġġett ta' 100 miljun euro. Tkellimna ma' Michael Hubner, koordinatur Awstrijak fih dan is-CET li faħħar lil Malta l-involviment tagħha f'dan il-proġett kbir fil-promozzjoni tal-enerġija nadifa. Malta is putting very interesting, challenging questions on the table. How can we develop our integrated energy system? And then you find partners like companies or research institutes also in other countries that bring competencies that you might not have yourself because you have a lot of competencies, but some of them can be brought from somewhere else. And together we can contribute to developing the energy system of Malta on the one hand side, on the other hand side to have joint learnings for whole Europe that we all can gain from and that will help us to make the energy transition happen. Silvio Xerri, kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta, rrimarka li din opportunità kbira favur it-tranzizzjoni lejn enerġija nadifa biex anke bħala pajjiż nifhmu aħjar il-ħtiġijiet, l-isfidi u l-opportunitajiet tagħna u l-oqsma li jeħtieġu titjib. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Rappreżentanti semma kif il-Gvern Malti u gburi li permezz ta' Xjenza Malta, Malta kienet minn tal-ewwel sostenituri ta' dan il-proġett u qed jinvesti mhux anqas minn 3.5 miljun euro għal dan il-għan b'riżultati tanġibli li diġà bdew jinkisbu. Nemmnu bisħieħ li meta jinaqdu il-forzi ta' riċerkaturi li xjentisti ma' oħrajn ma' counterparts li qegħdin f'pajjiżi oħrajn, naturalment il-prodott finali ta' riċerka u innovazzjoni se jkun wieħed aħjar. Hawnhekk illum qed niddiskutu settur importanti ħafna, jiġifieri dak tal-enerġija nadifa, settur importanti għall kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Għawċin, imma naturalment setturi li għandu potenzjal li saħansitra joħloq diversi impjiegi ta' kwalità. Permezz ta' CET u budget ta' 9 miljun euro għal kull proġett, Xjenza Malta tistieden lil partijiet interessati biex jieħdu vantaġġ mill-opportunitajiet li jeżistu f'dan il-qasam. Tarif dwar din is-sejħa li hija miftuħa sa' 9 Ottubru li ġej jinstab fuq is-sit uffiċjali ta' Xjenza Malta.